Għandi tnejn tajbin. Jina ma l-ewwel ġibt il-liċenzja, ġifieri tlajt għat-test wieħed u t-teorija kont ma ddejtx ħriġ barra ġejt ħallast u għamiltu dak il-ħin stess. Ejja, x'qed jagħmluha issa wkoll. Ejja, toħroġ tistenna u tidħol. U darba msomma kont meta kien ħajġini it-test, ħabibti kienet damet biex tgħaddi xi 5 darbiet ukoll dak iż-żmien tiegħi. U kulħadd isu jbeżżak li mhux ħatgħaddi. U kien hemm wieħed partikolari li għamel it-testijiet u kulħadd bda jgħidli itlob li jiġi u jagħmellek it-test. U jiena msomma nistennih, eżatt laqa xalċema we. Għatlu minn għandna hekk kulħadd li sejra t-test għal kulħadd jistennini ħabra t-test. U nara l-da ġej l-istess wieħed li kulħadd jgħidli itlob li jiġi hu. U da daħal, poġġa bil-qiegħda u kelli handbrake molli, intefajk kien naqa' qawwi. U għalli iċċakja tajers. U jena għatlu, orrajtu, għatlu ħatiġi ħdejja tipo biex nara u kienet ix-xita. Kif ħan uħroġ barra ħabba xita għalli le tħol poġġi għalli. U tħalt jena u ma stajċ nizzel il-handbrake. Għax kien jibes. Għalli kien għammu, għax kien qawwi ħafna. Vera. U jena għatlu isma, u kienet tajli l-learner tijaj, kienet tajli u għat attenta minn dan għaw mill-handbrake u għara li dejjem ikun ġviri li kollok spazju għalih. Allora jena għatlu isma ħi, tittersaq naqa għalli kolli spazju. U da għalli, ija ma... Fejt n-numur jena! U jien, għetna mill-test insomma d-dini mill-ħamrun u kif wasalna l-imriħer xita mal-temp kbir, U da insomma bil-wipers u jien tal-limtu kol li biex tħares lej il-mera tittamil forma ta' salib. Ġifiri. U jena laqta kien di-prizzera. Eżatt. Jien bdejt tamel salib, rasi jek biex jibu. U da għalli taraħħom, tipo l-merjatlu jgħatlu x'tipo namel salib u jek. U da jdawarni, u wasalna mill-sida, etner, u ġifiri u da jinkwieta, ejja ħanfittxu morru, jgħamilli. Ejja morru għax etner, U kif rastu l-ħamru, taqfli karozza. U kol? Le, ġifiri mux taqfli, minn ġo stop u waqqafa jek jisni. U ħanduru hekk biex nerġgħu naqbdu triq tal-ħamru ħanitlu ġbir l-aħħar biċċa. U kif insomma ħanitlu taqaf li karozza u naraħ jinqelleb għall-karta roża. Il-karta roża x'inhi? U dejjem kont ngħid. Karta roża. Kienu kollu karta roża. Kellu ħafna ċerimonji, sa kienu kollu karta roża, jrid jittikkja. U jiena waqaf li tipo da insomma. U għatlu u kont dejjem ngħid, jekk xi darba nkun waqt it-test u jgħidli m'intix is-suq tajjeb ngħidlu mela inżel u suq int la minix kapaċi. Le, żgur kont nagħmilha. Għax li vera ma tagħmilx sens mela wieħed ma jgħaddix mit-test. Le, u mbagħad jgħidlek suqni għal fejn jagħmlu testijiet. Ma tagħmilx sens, jekk ma għaddejtx, mhux hekk, jgħidlhom eżempju. U da wasalna ħamrun u għalli għatlu għaddejt ħin għalli issa naraw, għatlu le għajdli, għatlu għaxek maddejt. Għatlu ferkas komplessu int jena, għatlu jek minix tajbu. Għalli jajja, su. U kif wasalna l-marsa, rġajt għedajtu, għatlu hi għaddejt, t-naraħ jikteb. Għalli issa najdlek. U kif wasalna, msomma, parkjajt tajjeb u għalli, għara kull ma għandek, naqa l-handbrake, mux il-handbrake, il-klaċ iż-żom taħt saqajk ħafna. Għatlu ma għaddejt, għalli Iva, għatlu alright, għalli fem, għalli bdejt nibżanajlek ma għaddejt, għaddejt insasi, ma għaddejt. Għalaq l-istoria u bekk dit-fajla. U bekk dit-fajla ġabet il-licenzja ta' 18 sena.